Raġel ta' 41 sena minn Taxbix sofra minn ħruq estensiv wara li d-dalgħodu għal-ħabta ta' 9 kien involut f'inċident fil-Belt Valletta. Jidher li r-raġel sofra ħruq f'nirien li ħakmu karozza fl-inħawi ta' Marsa Mxett. Immedjatament fuq il-post waslu membri tal-Protezzjoni Ċivili, membri mill-Explosive Ordnance Disposal tal-Forzi Armati ta' Malta, numru ta' pulizija kif ukoll ambulanza sabiex tassisti lil-vittma li nstab mindut mal-art viċin il-karozza Vauxhall Insignia. Aktar tard huwa ttieħed l-Isptar Mater Dei għal iktar kura fejn ġie ċertifikat li sofra minn ġrieħi serji u jinsab fil-periklu tal-mewt. Persuni li tkellmu ma' Net News għalunna li id-daħna tant kienet kbira li saħansitra deret min-naħa ta' Tinje u semgħu ħoss tal-isplużjoni. Sissa għadu mhux magħruf x'wassal biex il-karozza tieħu n-nar. Dwar dan l-inċident infetħet inkjesta mill-Maġistrat Jana Mikallef Stafraġ filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.